F'interventi fuq ir-radju l-Ħadd filgħodu żewġ mexxejja tal-partiti politiċi ewlenin esprimew ħsibijiet differenti dwar il-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien ċar meta qal li l-Gvern ma jistax jaċċetta emendi li jnaqru l-kunċett tal-ugwaljanza u l-kap tal-Oppożizzjoni sostna li dawn l-emendi jridhom. Joseph Muscat sostna li ma ħasibx li din il-liġi kienet se tqajjem diskussjoni hekk kif meta fil-leġislatura li għaddiet kien mistoqsi dwar dan, Busuttil kien qal li jaqbel u li m'hemmx għalfejn jiddiskutuha. Għalli allura jista' jifhem li meta l-kap tal-Oppożizzjoni kommetta lilu nnifsu ma kellux l-appoġġ tal-Partit tiegħu stess. Fil-fatt fil-Partit Nazzjonalista hemm ħafna mhux komdi bil-liġi u fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li jrid numru ta' emendi u saħansitra lmenta mill-fatt li din kienet l-ewwel liġi fuq l-aġenda tal-Gvern. Fuq il-liġi bejn persuni tal-istess sess. L-ewwel din hija liġi illi l-Gvern derlu li rrid jippreżenta bħala l-ewwel liġi fil-Parlament. Però meta kkummenta dwar il-possibilità ta' emendi mill-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru kien ċar. Jiddispjaċina ma nistax naċċettaw emendi illi inaqru il-kunċett tal-ugwaljanza u nerġa' ngħid dan kollu qed ngħidu mhux b'superbja, qed ngħidu biex kulħadd ikun jaraf jażel l-għażliet tiegħu ħalli ħadd ma jiġi jgħid isma' jien ivvotajt favur imma f'moħħi kelli li l-Gvern jaċċetta l-emendi. Il-Gvern mhux ħajaċċetta emendi ta' dak it-tip. Fost oħrajn il-Gvern qed jipproponi li fil-liġi omm u missier jinbidlu għal ġenituri u flok raġel u mara tintuża l-kelma konjuġi, dan biex titneħħa kull tip ta' diskriminazzjoni. Fil-waqt li tenna li jirrispetta lil min ma jaqbilx ma' din il-kwistjoni, il-Prim Ministru tenna li ma jistax jifhem kif l-Oppożizzjoni qed tgħid li suppost ħadd tivvota favur, iżda l-membri tagħha jitkellmu kif qishom se jivvutaw kontra. Il-Prim Ministru żied jgħid li din mhix kwistjoni ta' konvenjenza politika imma ta' prinċipju u mal-prinċipji ma jistax ikun hemm kompromessi. Il-prinċipju m'aħniex ħanagħmlu kompromessi fuq, għax issa tagħmel kompromess fuq kwistjonijiet politiċi. Tista' tagħmel kompromess fuq kwistjonijiet jinnaf finanzjarji, ekonomiċi, fuq kwistjonijiet ta' policies ta' liġijiet tekniċi, dak tagħmel kompromessi dwarhom, id-dinja magħmula minn kompromessi, imma fuq prinċipju ma tistax tagħmel kompromessi.